L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS qed jidħol fażi ġdida ta' żvilupp bit-tnedija tal-pjan strateġiku tiegħu għas-snin 2026-2030. Wara kważi 40 sena jibni professjonisti fis-settur tat-turiżmu u l-ospitalità, l-ITS qed iħares lejn il-futur b'viżjoni ċara li jibni fuq is-suċċessi sal-lum waqt li jiġu indirizzati sfidi fis-settur li qed ikompli jinbidel b'ritmu maġġel. Il-pjan mfassal biex iwassal lill-Istitut għal iżjed tkabbir bilan li sal-2030 ikun istituzzjoni aktar b'saħħitha, innovattiva u rikonoxxuta fuq livell internazzjonali. Waqt it-tnedija tnejn filgħodu, il-Ministru għat-Turiżmu ġewwa Bella sostna li wasal iż-żmien li l-Istitut iħares il qudiem u qal li fil-qalba tal-istrateġija hemm tkabbir sostenibbli mibni fuq pedamenti b'saħħithom biex jasal eqreb lejn il-mira ta' status ta' università. Spjega li l-pjan huwa allineat mal-Viżjoni Malta 2050 li għandha lan li tkompli s-saħħaħ ekonomija tat-turiżmu mibnija fuq il-kwalità, il-ħiliet u valur miżjud akbar. L-ITS hija istituzzjoni bi-storja ta' 40 sena. U dan il-pjan għal 5 snin li ġejjin ħajwassal biex l-esperjenza tal-istudenti, l-esperjenza tal-fakultà ħatitjieb. Dan huwa importanti għal Malta u għal Għawdex għax aħna rridu nkomplu nirfinaw u ntejbu il-prodott turistiku Malti u Għawċi u allura dan jaċċerta li l-futur tat-turiżmu f'pajjiżna ħajkompli jiffjorixxi. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech saħaq fuq l-importanza tal-internazzjonalizzazzjoni bilan li aktar studenti jiġu attirati minn barra flimkien mat-tisjieħ tal-kollaborazzjoni ma' istituzzjonijiet internazzjonali li jagħmel minn Malta bħala ċentru ta' eċċellenza. Nibdew il-pat il-qudiem biex l-ITS tkompli tikber. Tkompli tikber kemm fuq mod akademiku kif ukoll fir-riċ internazzjonali biex inkomplu niftħu campuses barra l-pajjiż bħalma qegħdin nagħmlu, ovvjament mhux iċ-Ċina biss, imma ħarsu lejn pajjiżi oħrajn ukoll. Iktar links mal-industrija għax hija importanti ħafna, l-edukazzjoni jekk ma tkunx illinkjata sewwa mal-partners tagħna li huma fl-industrija, l-istudenti ovvjament mhux se jkunu mħarġin bil-mod li jridu huma. Fost il-prioritajiet tal-pjan strateġiku hemm ukoll it-tkabbir tal-programm Skills Pass, flimkien ma' investiment fil-modernizzazzjoni tal-kampus, sistemi diġitali ġodda, aktar riċerka u innovazzjoni u tisjieħ tal-kurrikulu biex jibqa' jirrifletti l-ħtiġijiet tal-industrija.